Dia Level, Alla jrida. Din kienet lajta tas-soldati fil-kruċjati immexxija mill-isqfijiet, mill-irħieb Benedittini u minn oħrajn fi ġlieda qawwija kontra il-qawwiet tan-nofs qamar. Forsi diffiċli li wieħed jifhem liema mibeda kienet taħkem fis-snin tal-Medjuevu bejn iż-żewġ naħat dawk tas-salib u l-oħrajn tan-nofs qamar. Wieħed illum jistaġeb bil-kbir kif id-dixxipli ta' Vanġelu tal-Imħabba setgħu qatt jitwebblu bl-idea ta' kruċjata. Imma l-istorja tinftiem l-aħjar meta tinqara fi żmienha. L-ebda Nisrani ma rid jara s-santwarji tal-art imqazza f'idejn l-infidili. Għalihom kruċjata kienet l-aħjar idea biex wieħed iżomm safja dawn il-postijiet qaddisa fuq l-art. Kienet is-sena 1095. Fuq it-tron ta' Pietru kien hemm il-Franċiż Otto di Lagri li ħalli sem ta' Urbanu II. Kif jixet ismu, dak kollu li kellu jwettaq kien se jkun fuq bażi wiesa u ma kien se jippermetti min jiddettalu. Ispirat mill-imħabba lejn l-art li fuq mxew riġlejn is-Salvatur, Urbanu għamel sejħa kbira fi Clermont fi Franza art twelidu. Franza kienet il-bint il-kbira tal-Knisja. Setax ikun hemm belt aħjar minn dik Franċiża biex titħabbar l-ewwel kruċjata. Il-ġellieda nsara irħewla lejn il-Vant nofsani, min bl-art u min bil-baħar. U fis-sena 1099 rebħu lura il-belt il-qaddisa. Fost l-istati li jiġġieldu kien hemm dak imsejjaħ ir-Renju Latin ta' Ġerusalemm. Fil-mentalità medjevali ta' dak iż-żmien, it-Tork, il-Mislem, l-Afrikan kien l-għadu per eċċellenza tas-salib. Li toqtol lil dawn kien mhux biss leċitu imma ta' min jinkoraġġih. Dak li għalina l-ISIS qed twettaq illum seħħ xi ħaġa simili għalih, anka jekk mhux bl-istess intensità u xena bosta sekli ilu, kważi millenju ilu, l-istorja tirrepeti ruha. L-ewwel kruċjata kienet dik li kisbet l-aktar suċċessi. L-ebda waħda li ġiet warajha ma kellha l-istess riżultati. Forsi ġara hekk għaliex matul l-ewwel kruċjata l-iskop kien għadu safi. Il-prinċipati kienu aktar maquda, il-pellegrini kienu aktar qaddisa u l-ġellieda kienu aktar motivati. Għalihom is-salib kien fiċ-ċentru tal-attività u Ġerusalemm kienet tassew il-priża mixtieqa. Wara l-ewwel kruċjata kien hemm it-tieni, it-tielet u baqgħu sejrin sad-disa waħda. Madankollu ma' snin l-għan tal-bidu beda jintilef ftit ftit u miegħu intilef ukoll l-ispirtu veru u ewlieni tal-kruċjati li ġew wara. Sal-predikaturi kienu jintbagħtu f'isem il-Papa mal-Ewropa kollha sabiex ixandru il-kruċjata. U min kien ħabsi, min qatel jew għamel ħsara u rid maħfra pronta u passaġġ dritt tal-ġenna, kull ma kellu jagħmel kien li jissieħeb mal-kruċjata.